F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura magħna, grazzi tal-qegħdin issegwu Niskata wasal il-ħin biex nitkellmu ftit flimkien ma' Kane Said. Kane drajtuh sew għaliex ilu magħna fl-iskeda ta' Niskata anki fis-snin passati u llum xtaqna li niffukaw fuq suġġett partikolari. Kif aħna Kane? Ninsab tajjeb, nsellimlek Angela u nsellem lit-tim kollu wara dal-programm. Jiena ngħidlek grazzi tal-li qiegħed magħna u grazzi anki tal-li qed tintroduċi il-Take Action Campaign fil-programm tagħna Niskata. Jiġifieri apparti li nitkellmu ħafna dwar il-lob responsabbli kemm importanti li nkunu responsabbli, imma ma nieħdux azzjoni, ma naslu mkienu x'hekk. Ekku, Angela, dawn huma kollha realtajiet teknoloġiċi li qegħdin magħna tista' tgħid, inħossuhom magħna matul ir-rutini ta' ħajjitna. Illum nixtieq niffoka fuq il-kelma screen time. X'jiġifieri screen time? Terminoloġiji li tajjeb nkunu nafu xi jfissru għaliex nifhmu aktar x'inhi r-realtà wara dawn it-terminoloġiji u nkunu nafu kemm il-pożittiv tagħhom imma tajjeb li nżommu f'moħħna in-negattiv ukoll. Għandi filmat, tiġ nispjegaw lit-telespettaturi tagħna anki permezz ta' dan il-filmat u mbagħad niftħu diskussjoni. Tiftakar fit-tfulitek kemm qattajt ħin tilab ma' sħabek f'xemx tiżriġ fil-vaganzi tas-sajf, xi logħba futbol jew ħarba jew noli fil-viċinanzi tad-dar, jew inkella tiskenni fid-del tilab il-passju xi logħba boċċi jew biżibeċ. U mbagħad min jaf kemm tiddejjaq meta jasal il-ħin biex titla' il sħabek biex tmur tiekol. Iżda wliedna kif itqattaw il-ħin liberu tagħhom? Bil-qiegħda l-ħin twil quddiem it-tablet jew inkella jilagħbu eċċessivament il-logħob diġitali b'użu rikorrenti tal-credit cards tagħna. Għalkemm moħħna mistrieħ li qegħdin taħt l-attenzjoni tagħna, jista' jkun li l-attività li qed jagħmlu qed tagħmel ħsara? Jista' da petada jkun hemm xi riperkussjonijiet? Qed inkunu konxi li jekk it-tfal tagħna jdumu għal ħafna ħin jilagħbu l-logħob diġitali, għada fitada jista' jwassal għal problemi iktar serji bħal vizzju tal-logħob tal-azzard li ħatkun problema kbira kemm għalihom u kemm għal dawk ta' madwarhom. Oħloq bilanċ fil-ħajja ta' wliedek. L-interazzjoni fiżika mad-dinja temm barra ser tgħinhom fl-iżvilupp soċjali tagħhom. Kun rebbieħ, ara fil-limit tiegħek. Kemm importanti li nkunu nafu anki x'ikunu qegħdin jagħmlu t-tfal tagħna għaliex illum kif rajna anki f'dak il-filmat, qabel aħna meta konna żgħar niġru barra u nilagħbu biż-żibeġ bil-passju, il-subien, il-futbol, illum ma tantx għadna naraw minn dawn l-affarijiet kejn. Il-żminijiet jinbidlu, Angela, u aħna ninbidlu magħhom. Kif qed naraw tajjeb minn dan il-filmat li tajjeb li ngħid li huwa parti minn proġett parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea, juri din ir-realtà, juri li iva it-tfal tagħna aktar iva milli le mhux it-tfal tagħna biss, Angela. Il-kol kemm aħna qegħdin inqattaw ħafna aktar ħin f'din il-famuża attività quddiem l-iskrin tal-mobile tagħna, computer tagħna, laptop, tablet, you name it. U din l-attività taqa' taħt l-umbrella tal-kelma li għadni kemm referejt għaliha fil-bidu tal-programm screen time. Però l-ġenituri, x'inhu r-rwol tagħhom jistgħu jimmaneġġjaw dan l-imbierek screen time? Iva, dan huwa ħin bżonn jus ukoll għax tajjeb li ngħidu li l-screen time għandek il-pożittiv tiegħu, imma għandek ir-reperkussjonijiet ukoll jekk dan il-ħin nużawh b'mod eċċessiv. Mod li nilagħbu console gaming għal siegħa satejn fil-ġurnata. Hemm mod li nqattaw il-jieli sħaħ nilagħbu u l-għada rridu nqumu għall-istudju jew inkella xogħol. Jiġifieri il-filmat isemmi kelma importanti ħafna bilanċ. Il-bilanċ li jrid ikun hemm bejn il-pożittiv
u bejn in-negattiv ukoll. Iva, kontroll jista' jkun hemm importanti li impoġġu bil-qiegħda mat-tfal tagħna insaqsu ċertu mistoqsijiet lilna nfusna għax huwa xejn jekk impoġġu bil-qiegħda ma' uliedna u nitkellmu magħhom fuq l-eċċessività u n-negattiv kollu li joħroġ mill-eċċessività u mbagħad aħna qudiemhom waqt l-ikel jew inkella waqt l-attivitajiet soċjali barra mid-dar, il-ħin kollu bil-mobile f'idejna. L-eżempju jkaxkar kejnu. Ekku, it-tfal xiejdu jibdew jgħidu normali, awtomatika, tiġi fil-moħħ tat-tfal xkejknin tagħna, mela tgħid lili u qed jagħmel qar minni u qed jagħmel dak li mhux suppost qiegħed nagħmel jiena. Allura jrid ikun hemm bilanċ. Illum il-ġurnata tajjeb li nżommu rendikont tal-ħin mhux biss l-tfal tagħna jqattaw quddiem l-screens imma anke tagħna stess. Illum il-ġurnata l-apparat teknoloġiku joffri dik l-option li jitrekkjalek l-ammont ta' ħin, kważi wara ċertu ħin l-apparat jista' jintefa'. Jekk l-apparat ikun qed jintuża minn tfal taħt il-5 snin. Eżempju, jekk jaqbes siegħa fil-ġurnata ma jkunx jista' jintuża. Modi oħrajn kif nistgħu nikkontrollaw dan il-ħin huwa permezz ta' sistema ta' ippremjar, a rewarding system, li jekk it-tifel iżomm mal-limitu tal-ħin jiġi jippremjat b'ċertu mod whatsoever. Iva, importanti li jkun hemm il-bilanċ. Imma rridu nsemmu l-pożittiv ukoll, Angela. Speċjalment fit-tfal tagħna tal-ħin pereżempju li jqattaw fil-gaming. Għandek attenzjoni, għandek hand-to-eye coordination, saħansitra għandek li ċertu logħbiet ta' virtual reality li tħaddem il-muskoli ta' ġismek f'eżerċizzju fiżiku. Imma l-eċċessività sfortunatament twassal għal riperkussjonijiet tista' tgħidilhom ħżiena. Jekk għandna tfal tagħna qegħdin iqattaw ħafna ħin matul il-lejl, jiġifieri dan mhumiex jorqdu. L-screen time hija attività li jgħidula sedentarja li inti tħaddem mill-inqas il-muskoli ta' ġismek, jiġifieri tkun attiv mill-inqas. Normalment waqt din l-attività il-persuna tirrikorri għal junk food. Ikel mhux tajjeb għas-saħħa. Allura hemmhekk mill-eċċessività qegħdin niftħu tieqa għal vizzju ieħor kważi. Kif qed jgħidilna Kejn, din hija katina. Fil-verità, ġifieri waħda tmisma l-oħra u hemm iżjed għax aħna qed insemmu l-pożittiv, imma hemm iżjed negattiv milli pożittiv u mhux għat-tfal biss f'dan il-każ, għax aħna bdejna b'dak il-filmat u qed nitkellmu anke dwar l-screen time fejn jidħlu tfal tagħna. Imma fil-verità nistgħu nindikawha anke għal kull wieħed waħda minnha. Ekku, ara, irridu niġbdu l-attenzjoni taż-żgħar tagħna, irridu narfuhom x'jiġifieri li tkun responsabbli waqt tali attività. Imma rridu niġbdu wkoll l-attenzjoni tal-adulti, rridu niġbdu wkoll l-attenzjoni tal-ġenituri. Għaliex? Għax fl-aħħar tal-ġurnata huma l-ġenituri li għandhom is-sej fuq l-uliet u rridu nżommu kontroll. Impoġġu madwar mejda, niddiskutu ma' wliedna, nitkellmu fuq il-pożittiv ta' din l-attività imma anke fuq in-negattiv u x'jistgħu jkunu reperkussjonijiet. Problemi ta' obeżità, nuqqas ta' attenzjoni, nuqqas ta' rqad, għajja u ġieħ ta' ras. Rridu noqogħdu daqsxejn attenti. U mbagħad nuqqas ta' konċentrazzjoni u ħafna affarijiet oħra. Ekku, u kemm jista' jkun inħeġġu l-attività fiżika barra mid-dar, Angela. Qed jidhru ħafna informazzjoni bħas-sit elettroniku anke tal-Fondazzjoni l-Op Responsabbli kien qed jidher in-numru 1777, ġifieri dawn huma modi kif wieħed jista' jekk ikollu anke ċertu mistoqsijiet jagħmel kuntatt anki mal-Fondazzjoni l-Op Responsabbli u hemmhekk ikun jistgħu jiggwidawkom. Però bdejna qed nitkellmu fuq din il-kampanja, forsi tispjegalna ftit anke fiex kienet tikkonsisti il-kampanja Take Action. Hija kampanja sabiħa ħafna li jiena nista' ngħid mis-sejta ftit bidejja wkoll u allura naħseb li
l-iskop tagħkom wasal ukoll għand il-pubbliku. Iva, tista' tgħid wasalna issa fl-aħħar tal-kampanja bdejna minn tista' tgħid Mejju, Ġunju, Lulju. Tista' tgħid wasalna fid-djar tan-nies permezz ta' firxa sħiħa medjatika, you name it, reklami fuq it-televiżjoni, fuq ir-radju, leaflets, door to door, posters, fl-iskejjel. Da kollu għaliex biex nolqtu żewġ għanijiet, Angela, lan tal-awareness, l-importanza tal-responsabilità u kif ukoll biex narfu lin-nies hemm barra s-servizzi ta' support tagħna. Da mhux biss għax intom anki għamiltu ċertu riċerka jekk ma nisbaljax. Iva, parti mill-proġett Take Action kien jinkorpora stħarriġ fejn għamilna riċerka għas snin 2018 u 2019 fejn ħarġu diversi punti importanti fosthom li il-maġġoranza taż-żgħażagħ tagħna tal-pubbliku in ġenerali hemm barra beda jattwa l-lob tal-azzard, beda jirriskja flusu mill-etajiet ta' bejn 19 u 24 sena. Allura hemmhekk din l-informazzjoni turik ħaġa l-importanza li ninformaw l-tfal tagħna biex kemm jista' jkun l-eċċessività ma twassalx għal reperkussjonijiet varji fosthom ir-riskju tal-flus. U di l-ewwel darba naħseb li saret riċerka simili. Iva, kienet l-ewwel darba l-fondazzjoni kienet kampanja ambizzjuża ħafna. Imma nirringrazzjaw lill-ambaxxaturi kollha li deru f'din il-kampanja fosthom inti, Angela. Issa kull ma fadal l-istħarriġ ta' wara l-kampanja biex naraw l-impatt li din l-istess kampanja ħalliet fuq il-pubbliku hemm barra. U hemmhekk niġbdu l-pożittiv, niġbdu l-negattiv u nippreparaw ruħna għall-limis. U bla dubju, Kejn xorta se jibqa' jkun qiegħed magħna għalkemm tispiċċa din il-kampanja, il-fondazzjoni tibqa' hemm in vigore u allura tibqa' taħdem ħafna, ħajkun jibqa' jiġi regolari fil-programm tagħna. Iżda dawk it-telespettaturi tagħna li jkunu jixtiequ jagħmlu kuntatt magħkom, jekk forsi anki jiltaqgħu ma' xi persuni li verament għandhom bżonn l-għajnuna għaliex għajnuna teżisti wkoll kien. Ekku, s-sapporti qed hemmhekk, imma nħeġġeġ lin-nies hemm barra mhux biss iċemplu fuq il-linja ta' sapport nazzjonali tagħna 1777 għal support vis-à-vis il-vizzju imma wkoll għal informazzjoni bħal guidelines. Eżempju, x'nista' nagħmel jiena jekk it-tifel tiegħi qed iqatta' ammonti esaġerati ta' sigħat quddiem il-konsol. Kif nista' nikkontrolla, x'nista' nagħmel, x'ma nistax nagħmel. Daw kollu huma punti li persuni l-aġenti tagħna imħarġin sena sħiħa jagħtu f'dawn il-każijiet. Barra l-linja ta' support nazzjonali għandna ċ-chatline tagħna fuq il-website www.rgf.org.mt inħeġġeġ lil kull min mhux biss niggiżlu l-kuxjenza l-attività tal-lob tal-azzard, imma wkoll min jixtieq informazzjoni u jagħmel kuntatt magħna. Kejn, grazzi anke ta' l-informazzjoni u tal-li tiġi hawnhekk fil-programm Niskata biex taqsam dan l-arfin mat-telespettaturi tagħna. Aħna niltaqgħu dalwaqt jekk Alla jrid. Bil-qalb. Grazzi ħafna, grazzi Kejn, u wasalna biex nikkonkludu l-programm għandi chefs qegħdin lesti għandi lil Antwan u lil Alvin